Anke f'Ottubru, Malta żammet waħda mill-iktar rati ta' qatt baxxi fl-Unjoni Ewropea. Riżultat konsistenti ta' pajjiż li qed jikseb l-aħjar riżultati fl-istorja fil-qasam tal-impjiegi. Brata ta' 4.9% ir-rata ta' qatt f'pajjiżna baqgħet kważi nofs ta' dik fiż-żona euro fejn il-qatt ilaħħaq id-9.8%. Fermola minn Malta wkoll jekk wieħed iħares lejn il-medja fil-pajjiżi kollha membri tal-Unjoni Ewropea li għandhom rata ta' 8.3%. Il-Greċja, Spanja u l-Kroazja baqgħu l-pajjiżi bl-ikbar qatt fl-Unjoni Ewropea, filwaqt li l-inqas li kellhom qatt kienu r-Repubblika Ċeka, il-Ġermanja u r-Renju Unit. Jekk wieħed iħares lejn il-qatt fost iż-żgħażagħ hawn ukoll Malta tikseb riżultati tajba ferm meta mqabbla ma' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. F'Malta rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ hija ta' 11.4%, dan meta l-medja fiż-żona euro ta' 20.7% u fl-Unjoni Ewropea 18.4%.